Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jinsab f'baħar tankwiet. Wara li l-4 filgħaxija 8 deputati nazzjonalisti jivvutaw kontra l-linja tal-partit dwar il-mozzjoni tal-oppożizzjoni fuq il-liġi tal-IVF, fl-aħħar jiem is-sitwazzjoni komplet sejra għall-ar wara li l-Partit Nazzjonalista ikkonferma li se jkun qed ibih numru ta' gażini. Dan bil-kontra ta' dak li kien wiegħed Delija tul il-kampanja għal ħatra ta' kap tal-partit. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' One News li membri ta' bosta kumitati sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista fosthom dawk ta' Flair Deli jinsabu urtati bil-kbir għal kap wara li kiser il-wiegħda li ma jmiss l-ebda gażin. One News jinsab informat li l-4 filgħaxija saret tlaqa fil-bini tal-Parlament ma' membri mill-Kumitat Sezzjonali ta' Santa Venera biex jiddiskutu l-ġejjin tal-gażin ta' Flair Deli. Ingħad li l-laqgħa ma ntemmitx kif xtaq Delija u n-nies ta' madwaru bil-membri tal-Kumitat jesprimu l-oġġezzjonijiet tagħhom li jitilqu minn taħt idejhom dan il-gażin. Ingħad li s-sitwazzjoni finanzjarja tal-partit komplet sejra għall-ar tant li l-ħaddiema tal-partit tħallew bħall-erba' fost il-ġimgħa meta l-isnu tħassib tagħhom ma' Pier Portelli, il-kap il-ġdid tal-midja tal-partit. Qalu li dħul mir-reklamar kompla sejjer għall-ar u d-donazzjonijiet komplew jixxottaw. Qal li l-maratona ta' Settembru ma saritx minħabba l-elezzjoni għal kap, bil-konsegwenza li l-partit spiċċa f'qagħda li m'għandux biex iħallas lill-impjegati tiegħu. Sostnew li l-uniku flus li fadal fil-bank huma dawk ta' ċedoli li qatt ma kienu intiżi biex jitħallsu s-salarji tal-impjegati. Żied jingħad li jekk l-amministrazzjoni l-ġdida tmiss iċ-ċedoli għas-salarji, il-Partit Nazzjonalista jibda jħabbat wiċċu ma' problemi oħra mal-banek li skont il-Viċi Kap Nazzjonalista Robert Arrigo għamlu 10 snin ma rridux jafu bihom. Fid-dawl ta' dan, l-istess sorsi żvelaw li f'Jannar li ġej il-Partit Nazzjonalista mistenni jbieħ ukoll il-gażin ta' Bormla u tal-Furjana. Ingħad li fil-proċess hemm gażin ieħor li Delija qed jippjana li jneħħi iżda qed isib rivolta mill-membri tal-kumitati sezzjonali. Fil-Mosta Delija kien sostna li l-gażini kellhom jissaħħu mhux jinbiegħu kif qed isir bħalissa.